F'temp xitwi, Hibernians kisbu rebħa drammatika ta' 2-1 kontra Balzan fl-Stadium Nazzjonali f'Taqali, gowl li wasal minn Erdin Attard fil-ħimmiżjud. Kollox ma kollox kienet rebħa meritata l-Paulisti wara t-telfa ta' Webxej kontra Birkirkara u ma kienu qed jirritorna għar-rebħ. Kienu biss fit-12 minuta li waslet l-ewwel azzjoni degna ta' nota fil-partita bil-Paulisti kunu huma li jolqu l-ewwel azzjoni ta' periklu meta Jose Wilkinson Texeira għadda tajjeb lejn Jurgen de Gabriele li avvanza tajjeb fil-kaxxa iżda kellu t-tentattiv tiegħu jintemm ftit għoli. Kienu Hibernians ikomplew jattakkaw din id-darba fit 30 minuta xut mid-distanza ta' xogħla xogħdija għadda ftit barra biex l-ewwel 45 minuta ntemmet xejn b'xejn. Mal-ftuħ ta' tieni taqsima, Hibernians komplew bl-istess ritmu tal-ewwel waħda u fil-50 minuta de Gabriele għadda tajjeb lejn Gabriel Ezekiel Artiles iżda kellu konklużjoni mid-distanza ferm erratika. Hawnhekk xejn ma mpenjat il-goalkeeper ta' Balzan Vranes bil-ballun immur barra. It-tim il-ħal ġdid komplew jimpressjonaw fil-54 minuta de Gabriele kellu xxut devja tal-korner minn Vranes bil-ballun jaħbad ma' x-xibka minn barra. Azzjoni wara l-oħra, fil-71 minuta Hibernians skurjaw il-gowl meta kien Gabriel Ezekiel Artiles li serva fuq platt tal-fidda l-Dunstan Vella li minnaħ tiegħu ven xub saħtu minn taħt il-lasta li ma tal ebda ċans lil Vranes sabiex isalva. 3 minuti wara, it-tim ta' Hibernians kienu sfortunati ma rdu pjawx meta free kick insidjus tal-Kapten Andrea Giu stampa mal-minduda bi Vranes melu pal-kollox biex bjak Balzan ħelsu ħafif. Iżda kontra xejra tal-lopu fl-uniku azzjoni degna ta' nota l-ħolqu tul il-partita kollha Balzan ġabu l-iskor indaqs eżattament fil-91 minuta meta Steve Pizan indirizza corner finġub lejn Steve Bezzina li permessa daqqa ta' ras mill-viċin tefa' il-ballun fir-roħla tax-xibka u l-iskor isir wieħed wieħed. Iżda drama f'din il-partita kienet għadha ma ntemmitx. Hawnhekk żewġ minuti fuq il-ħin regolamentari il-Paulist skurjaw dak li kellu jgħu il-gowl tar-rebħa. Meta Jurgen de Gabriele indirizza corner għan-nofs, Gabriel Ezekiel Artiles jipprova jindirizza l-ballun fix-xibka, iżda ma rnexxilux u wara taħwita fil-kaxxa ikun Erdin Attard li fost tajjeb fil-mument opportun tefa' fix-xibka u tar-rebħa u 3 punti lit-tim tar-raħal ġdid. Skor finali Hibernians 2 Balzan 1. Bil-plejer tal-logħba jkun votat Jurgen de Gabriele għat-tim tal-Hibernians.